Il-Prim Ministru Robert Abela stqar li għall-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja hemm soluzzjoni waħda u dejjema, dik tal-paċi. F'kummenti ma' TVM News mal-wasla tiegħu għall-Kunsill Ewropew Straordinarju fi Brussell, id-Dr. Abela qal li llum il-mexxej Ewropej mitluba jieħdu deċiżjonijiet li jridu jiddeterminaw l-Ewropa tal-lum u ta' snin li għad iridu jiġu. Id-Dr. Abela qal li Malta hu l-aktar pajjiż fost l-Istati Membri Ewropej li qed iżomm għażiż il-prinċipju tan-newtralità. Malta tat il-kontribut tagħha fil-kuntest tal-limitazzjonijiet kostituzzjonali tagħna biex ngħinu lill-poplu Ukren ukoll, però qatt ma nista' naqbel ma' din linja taħsib li donna qabdet illi rridu nibqgħu ninvestu fi żjed u żjed u żjed armamenti biex inwasslu dan il-konflitt ta' tmiem tiegħu. Anzi bil-kontra nemmen li żjed armamenti iffixklu milli naslu għat-tmiem ta' din il-gwerra. Mal-mejda ta' diskussjonijiet hawnhekk propju ġewwa Brussell il-Prim Ministru Malti sa jimbotta punt ieħor il-promozzjoni għall paċi u stqar ma' TVM News illi f'dan rigward jemmen illi qatt ma sarx biżżejjed. Investiment fl-armamenti. L-investiment fl-armamenti aħna ċertament maħniex ser nkunu parteċipi fih l-ewwel nett għaliex preklużi milli nagħmlu dan bil-Kostituzzjoni tagħna, però żjed minn hekk ħanitkellem għalija l-ewwel wieħed għaliex ma nemminx illi l-investiment fl-armi, l-investiment fit-tankijiet tal-gwerra, l-investiment f'aktar munizzjoni jista' jwassal għar-riżoluzzjoni tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Id-Dr. Abela qal li din hi l-pożizzjoni li sa tkun qed tieħu Malta anke fil-kuntest tal-Istati Uniti. X'se jiġri jekk se tibqa' bl-għajnuniet tagħha sospiżi jew jekk addirittura tirtira mill-għajnuniet li qiegħda tagħti, hemmhekk min se jkun qed jimla il-funding gap li se tkun qiegħda tinħoloq. L-Unjoni Ewropea tista' timliha dik il-funding gap possibilment iva ma bagħad it-tieni domanda li se tqum minn fejn se timliha? Se timliha billi żied it-tassazzjoni, se timliha billi nqaċtu mill-budget fuq it-temi tas-saħħa, tal-enerġija rinnovabbli, tal-pensjonijiet, dak huma domandi li rridu nindirizzaw. Ċertament li għalina dik il-pożizzjoni ma tkunx aċċettabbli. Id-Dr. Abela għamilha ċara wkoll id-dikjarazzjoni tiegħu fl-aħħar jiem dwar l-importanza li Malta tinvesti fis-sigurtà tagħha ifissru li l-pajjiż jinvesti fis-cyber security tiegħu u mhux li jinvesti fil-munizzjon jew f'tankijiet tal-gwerra. Il-Prim Ministru Robert Abela qed jattendi għal Kunsill Ewropew Straordinarju hawnhekk ġew Brussell mal-mexxejja Ewropej. Fuq il-aġenda taħdidiet żewġ temi jaħarqu tista' tgħid il-gwerra Russa fl-Ukrajna kif ukoll id-difiża Ewropea. Mistieden għal dawn taħdidiet hawnhekk fi Brussell anki il-President Ukren Volodymyr Zelensky. Andre Rossitto għal TVM News minn Brussell.